Il-Gvern Ġappuniż impenjat li jiftaħ ambaxxata f'pajjiżna waqt laqa mal-grupp parlamentari ta' ħbiberija bejn il-Ġappun u Malta, il-Ministru l-Affarijiet Barranin Ian Borg qal li huwa ta' sodisfazzjon il-fatt li bħalissa għaddejjin diskussjonijiet dwar dan l-impenn. Min-naħa tagħha Malta fetħet l-ambaxxata tagħha fil-Ġappun eżattament sentejn ilu fit-28 ta' Settembru tal-2020. Il-Ministru kienet jitkellem waqt żjara uffiċjali li jagħmel fil-Ġappun biex jirrappreżenta lil Malta waqt il-funeral statali tal-eks Prim Ministru Shinzo Abe. Flaqat li kellu il-Ministru Borg spjega li rwol li Malta se jkollha fih dan il-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda li se sservi fih is-sena d-dieħla u ta' warajha. Għamel ukoll żjara fl-Expo tat-Turiżmu fejn Malta għandha l-istent tagħha biex tkompli tippromovi aktar turiżmu leha. Il-Ministru Borg kellu wkoll l-opportunità li jżur is-suq tal-ħut ta' Tokyo fejn seta' isegwi irkan tat-ton u jitkellem ma' numru ta' importaturi tat-ton Malti dwar is-suċċess li dan il-prodott għandu fil-Ġappun.